Din il-ġimgħa Carol Aquilina l-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista u l-perċimes tal-fazzjoni estremista li tmexxi l-Partit Nazzjonalista u lil Bernard Grech minn imnieħru infex f'dadija ta' isterismu u estremismu fil-Parlament meta l-Prim Ministru Robert Abela prova jagħmel stqarrija ministerjali brabta ma' droga misruqa li fi żmien 28 sija il-Pulizija arrestat l-allegat suspettati. Qed jimbarazzana big time hekk qed jgħidulna id-deputati parlamentari tagħna qalet persuna mitħlasew tal-Partit Nazzjonalista u li tkellmet ma' One News. Ħafna mid-deputati jkunu jridu jmorru l-Parlament mingħajr ħafna tensjoni żejda, iżda kull ma jmur qed idejjaqhom bil-kbil l-attitudni isterika u estrema ta' Carol Aquilina. Uħud mid-deputati kellmu lil Bernard Grech dwar dan, iżda dan ma jlissinx kelma għax imwerwer minn Carol jaf li għandu s-saħħa fil-partit u jaf li politikament jasal biex jagħmel il-ħajja politika tiegħu diffiċli jekk biss jipprova jaqaflu. Komplit tajt din il-persuna lil One News. Persuna oħra spjegat kif fil-bidu ta' din il-ġimgħa Carol Aquilina ta' ordni lil Bernard Grech u l-midja tal-Partit Nazzjonalista biex jagħmlu stant brabta ma' droga misruqa u dan billi ssir konferenza tal-aħbarijiet u jitpoġġew wara il-kelliema nazzjonalisti reżina tal-kannabis falsa. One News waslitlu informazzjoni mill-qalba tad-Dar Ċentrali Nazzjonalista dwar dan u ħareġ l-aħbar. Dan wassal biex Carol Aquilina ippospona l-istant tiegħu għal jum ta' wara u din seħħet ftit sigħat qabel mal-Pulizija resqu l-qortit minn persuni Maltin brabta ma' din is-serqa. Persuna viċin ta' deputat nazzjonalista qalet li Aquilina jagħmel li jrid fil-partit anke jekk hemm min iwissi li b'din l-attitudni estrema u isterika il-Partit Nazzjonalista tikompli jgerrex lin-nies minn tiegħu. Carol ma jridx jaf, jinsisti li hemm bżonn li l-gvern u l-esponenti tiegħu ikunu attakkati bl-aktar mod aħrax imbagħad kulħadd ikollu jobdi għax ħadd ma jrid jispiċċa esklus. Carol ilu sejjer hekk anke fi żmien Simon Busuttil meta huwa kien lid il-leminija tiegħu u spiċċa daħħal il-Partit Nazzjonalista ġol ħajt u hekk se jerġa' jagħmel.